Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Kolombjan ta' 21 sena se jintbat lura pajjiżu wara li fil-qorti ammetta li attakka l-tfajla tiegħu. Fil-qorti l-ispettur Omar Zammit spjega li l-pulizija irċiviet rapport ta' kommozzjoni minn ġo appartament l-4 filgħodu f'Taslima. Fuq il-post marru uffiċjali tal-pulizija li sabu l-akkużat ma' tfajla tiegħu ferita fuq rasa u minnu fih arrestaw lill-akkużat. Il-qorti sabet li l-akkużat ħatja l-akkużi miġuba kontrih u ntbat sentej ħabs sospiżi għal 4 snin. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Libjan ta' 40 sena ingħata sentej ħabs sospiżi għal 4 snin wara li fil-qorti ammetta li seraq credit card u ħallas biha biex tara diversi affarijiet miħwienet fiż-żejtun u ħażabbar ix-xahar li għadda. Il-qorti sabet l-imputat ħati u apparti sentenza sospiża irid iħallas multa ta' 500 euro. Libjan ta' 44 sena li jgħix il-Melliħa inżamm arrestat wara tressa l-qorti miex li twaħruq ta' karozza. Il-każ seħħ fil-Marsa fil-lejl tal-Milied. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija elevat filmat tas-sigurtà li juru n-nirien li ġew allegatament imqabda intenzjonalment u identifikaw il-karozza tal-kiri li ntużat f'dan ir-reat. Wara jiem ta' investigazzjoni, il-pulizija arrestaw lil Libjan. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-imputat.